Bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika li qed issir dwar ir-riforma proposta mill-Gvern fis-sistema tal-kompilazzjonijiet u rinviji, il-Ministeru għall-Ġustizzja organizza l-aħħar minn sensiela tal-laqgħat ta' konsultazzjoni. Din saret fi Pjazza Antoine de Paul Raħal Ġdid u għaliha kien hemm preżenti għadd sostanzjali ta' nies minn kull spettru tas-soċjetà, fosthom esperti fis-settur legali u diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi. Laqgħat oħra simili ġew organizzati mill-Università, mill-MCSD, mill-Partit Laburista u ma' diversi partijiet oħra interessati. L-aspetti ewlenin ta' din ir-riforma li qed jixpruna l-Gvern huma li l-kompilazzjoni tintemm fi żmien sena, li jiżdiedu l-każijiet fejn il-kompilazzjoni tista' ma ssirx billi f'din il-kategorija mar-reati b'massimu ta' 6 snin ħabs se jiżdiedu wkoll dawk li l-massimu ma jeċċedix 12-il sena ħabs. Li l-prosekuzzjoni trid tmur il-qorti bil-provi u tpreżenthom fi żmien massimu ta' 70 ġurnata, li numru ta' xhieda se jkunu jistgħu jiġdu b'affidavit, li jiġi assigurat li l-kwistjonijiet kostituzzjonali u ta' drittijiet fundamentali ma jwaqfux il-kompilazzjoni, li jiddaħħlu emendi biex il-vittmi jkollhom il-jett li jipparteċipaw attivament fil-proċeduri u li f'każ ta' ammissjoni bikrija jkun hemm tnaqqis awtomatiku bil-liġi tal-pena li ma jkunx jiddependi bid-diskrezzjoni tal-prosekuzzjoni jew tal-qorti. Din ir-riforma lek hija importanti biex is-sistema tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja titjieb u titbiet mill-periklu tal-istaġnar. Il-miri ewlenin ta' din ir-riforma huma li jiġi assigurat li l-ġustizzja ssir fi żmien raġonevoli, li s-soċjetà tiġi protetta aħjar mill-perikli tal-kriminalità u li sservi ta' benefiċċju għal kull min ikun involut fi proċess kriminali. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq fuq l-importanza tal-konsultazzjonijiet pubbliċi, speċjalment fuq liġijiet sensittivi, u kompla jgħid li parti minn din hija riforma ċentrali li għandha tassigura li l-ġustizzja mhux biss issir u tidher li qed issir imma wkoll issir fi żmien raġonevoli. Kienet proċess ta' konsultazzjoni li fejn fiha resqu n-nies il-ħsibijiet u anka l-isfidi li jaraw fis-settur tal-ġustizzja li ċertament se jkunu ta' kontribut biex mhux biss nagħlqu din il-konsultazzjoni pubblika u mmorru għall proċess li jmiss parlamentari imma naħsbu wkoll f'riformi oħrajn li jistgħu jagħmlu differenza fil-ħajja tagħhom. Il-konsultazzjoni pubblika tibqa' miftuħa sa nhar l-Erbgħa li ġej.